Maltin, tajjeb jew ħażin, l-abjad u l-aħmar kunu qafu li bikom gburin. Din hija parti mill-lirika ta' ritornell ta' kanzunetta ġdida li nieda l-grupp Malti Southend Core. Grupp li l-antijaw u li jagħti l-appoġġ lit timijiet nazzjonali tal-futbol, tar-rugby, tal-water polo, tal-handball u tal-Olimpjadi. Kif jispjega din il-merċieqa, b'din il-kanzunetta hemm il-ħsieb li jingħata ġieħ lil dak kollu li sawwar l-istorja Maltija. Rrid tinsemmi l-affarijiet li missirijietna għaddew fosthom il-gwerer, fosthom il-bombi li pajjiżna ġib bombardijat. Fuq li inti Malti u gburi li tmur tal-pajjiżek barra minn Malta, li inti Malti li ħatmur fl-Ewropa u dejjem ħassemmi lil Malta. Lilin mill-element sportiv, il-kanzunetta hija msejsa fuq laqda bejn il-Maltin, li minkejja diversi kuluri marbuta mal-partiti, festi u gruppi diversi, meta jara l-abjad u l-aħmar, il-Malti jinsa l-pika. Meta tara l-bandiera bajda u ħamra, tinsa l-pika, tinsa x'ġara riżultat tal-ġimgħa l-oħra, tinsa x'ġara fil-festa partikolari, tinsa x'ġara l-bieraħ. Li l-abjad u l-aħmar huwa dak li jaqadna. L-abjad u l-aħmar, il-bandiera Maltija bajda u ħamra, hija dik li tina s-saħħa li permess nkunu grupp f'daqqa sħaħ, nkunu waħda mill-aqwa pajjiżi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.